Il-Prim Ministru Robert Abela spiċċa ammetti li numru differenti ta' persuni qed jitolbuh biex pajjiżna jkollu aktar spazju ħodor. Rajna f'dal-aħħar ġimgħat ta' kemm nies resqu quddiem biex jgħidu huma x'tip ta' komunitajiet. Komunitajiet bi spazji iktar miftuħa, b'servizzi fihom b'aktar spazju ħodor u miftuħa. Robert Abela għal dan waqt intervista li kellu fuq l-istazzjon tal-Partit Laburista fil-ħin li fih is-soltu jkun hemm il-programm ta' propaganda pjazza. Babela jemmetti wkoll li l-atleti qed jitolbu għal aktar investiment. Il-Prim Ministru stqar li l-slogan Laburista ta' din il-kampanja elettorali ifisser saħħa lil ħaddiem Malti wawċi. Dan meta bosta ħaddiema ilhom jitolbu għal kundizzjonijiet tax-xogħol aktar b'saħħithom u pagi aħjar u l-pjaga tal-għoli tal-ħajja baqgħet daqqa persistenti fuq il-familji u l-anzjani. Diskors ta' aktar minn nofsija min-naħa ta' Abela illi fih fl-ebda ħin ma tkellem dwar l-aktar affarijiet li qed jolqtu liċ-ċittadini Maltin u Wawċin fosthom kif se tiġi indirizzata din il-problema tal-għoli tal-ħajja, kif se jitnaqqas it-traffiku li qed joħnoq it-toroq u kif se tissolva l-kriżi fis-settur tas-saħħa. F'din l-intervista Robert Abela taxxifhem ukoll li se jkun qed jilqa' lil dawk li jridu jitkellmu dwar l-abort. U fost attakki oħra, il-Prim Ministru għażel li mill-ġdid jerġa' ibeżża bil-gwerra.